Fil-qorti komplet il-kompilazzjoni fil-konfront ta' Jorgen Fenech fejn fost oħrajn xedet waħda mill-qraba tal-middleman Melvin Teuma li bħalissa qed taffaċċja proċeduri kriminali separati. Dan il-fatt kien sors ta' battibek bejn il-qorti preżeduta mill-Maġistrat Rachel Montebello u l-avukat tad-diviża Charles Merċieqa. Il-Maġistrat qalet li l-persuna ma tistax tixhed quddiem il-qorti filwaqt li l-avukat Merċieqa sostna li d-difiża ma tistax tkun imċaħda mill-evidenza. Mill-argument ħareġ li x-xut hija mixlija b'akkużi finanzjarji u mifhum li għenet lil Melvin Teuma bir-recordings tiegħu. Minkejja kollox ix-xut xedet wara li ġew spjegati id-drittijiet tagħha, iżda x-xut irrifjutat li twieġeb għal numru ta' mistoqsijiet, fosthom ir-rabta tagħha mal-każ. Fuq il-pedana tax-xhieda telgħu wkoll is-Supretendent Keith Arnaud li jesebixxa numru ta' ritratti ta' garaxx fil-Mosta fejn ġie maħżun l-isplussiv li allegatament intuża waqt l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. L-eksit tal-garaxx John Buġejja xedt li Robert Aġus, wieħed mill-aħwa tal-maksar, saqsih biex jikri l-garaxx f'isem Buġejja. Buġejja spjega li Aġus qallu li kellu xi affarijiet tal-qorti u ma rridx li l-garaxx jidher fuq ismu. Buġejja spjega li kien hu li kien ikellem lis-sit u li qatt ma mar fuq il-post ħlief meta ngħata iċ-ċwievet tal-post. L-istess ċwievet kienu għaddew lil Robert Aġus u fit-tmiem il-kirja Aġus kien reġa' għaddihom lura lil Buġejja. Xed ukoll Natalio Azzopardi, sita kumpanija li tikri l-garaxxijiet, li tkellem dwar garaxx f'Santa Venera li kien jagħmel parti minn kompless. Bejn l-2014 u l-2018 dan il-garaxx inkera lil ċertu Charles Cassar mill-Marsa. Intqal kif Azzopardi kien jiġbor il-kera minn diversi persuni mis-Siġġiewi u l-aħħar ħlas tal-kera kien f'Settembru tal-2017 li kien ikopri sa Jannar tal-2018. F'diversi attentati Natalio Azzopardi ipprova jikkuntattja lil Cassar iżda qatt ma rnexxielu. Meta kien mistoqsi dwar min kien dan Charles Cassar, is-sit wieġeb ma naħsibx li Charles Cassar qatt teżista. Xut ieħor kien Lawrence Patch magħruf bħala il-Loli mill-Marsa. Patch kien jaf lil Vince Muscat il-Koħħu u akkumpanjah darbtejn is-Siġġiewi biex iħallas raġel. Patch spjega li Melvin Teuma kien kelmu għax rid jgħaddi xi flus lill-aħwa De Giorgio. Patch għal 4 darbiet kien għadda 300 euro lil raġel li kien jaf lill-aħwa De Giorgio. Fil-fatt, ix-xut allegatament huwa wieħed mill-intermedjarji għal pagamenti tal-kera għal garaxx. L-eks-surġent tal-Pulizija Glenn Karabot ingħata l-ħelsien mill-arrest fuq diversi kundizzjonijiet. Bħalissa Karabot għaddej bi proċeduri kriminali kontrih fuq akkużi ta' stupru fuq tfajla. Il-prosekuzzjoni kienet spjegat kif fil-lejl bejn is-16 u 17 ta' April tfajla għamlet rapport lill-Pulizija minħabba serqa fid-dar tagħha fejn saħqet ukoll li allegatament l-akkużat stupra li tfajla meta mar biex jinvestiga l-każ. Fil-qorti intqal li huwa ġibet filmat tal-allegat stupru. Intqal ukoll li r-rapport tas-serqa ma daħalx fl-assa tal-Pulizija. Quddiem il-qorti kriminali preżeduta mill-imħallef Aaron Buġejja, l-avukat tad-difiża Ismael Bsajla għamel din it-talba tal-ħelsien mill-arrest li ma talba ġiet milquha. Fost il-kundizzjonijiet marbuta mal-libertà proviżorja, hemm li Karabot ma jistax isiefer, ma jirsaqx lejn it-tfajla, jirrapporta fl-assa tal-Pulizija tar-Rabat kull jum bejn it-8 ta' filgħodu u s-6 ta' filgħaxija, jiddepożita s-somma ta' 5,000 euro u garanzija personali ta' 5,000 euro oħra. Missier ta' 7 tfal ingħata sentenza ta' probation għal 3 snin wara li ammetta li permezz tal-5 tfal minuri tiegħu kien jikkommetti serq aggravat. Ir-raġel li għandu 38 sena u li jismu ma jistax jixxandar fuq ordni tal-qorti kien mixli li kien iġiegħel l-tfal tiegħu li għandhom 5, 8, 9 u 11 sena biex jisirqu tamir elettroniku u ġugarelli minn ħanut. Ir-raġel ġie mixli wkoll li ma kienx qed jieħu ħsieb sew lil uliedu. Il-Maġistrat Charmaine Gallia ħatret social worker sabiex issegwi dan il-każ.